L-ex-kap nazzjonalista Adrian Delija saħaq li r-riga tiegħu ma tinbidilx u ma titgħawwiġ skont kif ikun jaqbel lil-wieħed jew lil-ieħor. Din id-dikjerazzjoni b'saħħitha mid-deputat nazzjonalista u ex-kap nazzjonalista waslet jumejn biss wara l-konferma ta' Bernard Grech bħala kap votazzjoni li fija aktar minn kwart tal-kunsilliera nazzjonalisti ivvutaw kontrih ma marrux jivvutaw jew ħasru l-vot. Kienet reazzjoni ukoll għar-rapport fil-ħarġa tal-ħadd li għadda tal-Gazzetta Kulħadd li fih ġi spjegat kif fil-konferma tiegħu mal-Kunsilliera Bernard Grech falla bil-kejl li faslu nisu stess. Il-Kulħadd osservat kif Jeremy Gingell, wieħed min-nies l-aktar qrib il-kap Bernard Grech, fl-2019 kien iddikjara li l-kap nazzjonalista għandu jaspira għal fiduċja ta' 90% jekk irid ikollu il-kontroll fuq il-partit. Dakinhar Gingell kien għal dan ftit jimqabel vot ta' fiduċja fil-konfront ta' Adrian Delija li dak iż-żmien kien kap fl-eqel tal-kampanja ma taqta' xejn li kienet saret mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista biex Delija jitwarrab minn kap. Barra il-Parlament wan jostaqsa lill-ex kap Adrian Delija dwar il-kejl iffissat minn Gingell kejl li ma ntlaħaqx minn Bernard Grech u li madankollu issa ma reġax issemma. Jeremy Gingell wieħed minn qrib il-qakkap fi żmien hekk inqal li mandat ta' 90% għandu bżonn kapsa biex ikollu awtorità. Jidher li issa din is-sejħa ma tieħdiġ forsi reazzjoni tiegħek. Ma naqbilx ma dak li kien qal Jeremy Gingell dak il-żmien u jiena konsistenti u r-riga tiegħi ma tinbidilx, ma titgħawwiġ u mhux skont kif ikun jaqbel il-wieħed jew l-ieħor inbidlu l-interpretazzjonijiet. Adrian Delija ma waqafx hawn. Minkejja li n-nies qrib Grech ippreżentaw ir-riżultat li kiseb is-sibt bħala rebħa, l-ex-kap xejjen l-importanza ta' dan il-vot u qal li l-iktar ħaġa importanti hija jekk il-kap hux kapaċi jmexxi l-partit il-quddiem. L-iktar ħaġa importanti però mhux il-proporzjonijiet tal-elezzjonijiet interni, imma kemm issa b'dan il-mandat il-Partit Nazzjonalista x'kapaċi jmexxi l-quddiem u jkollu r-riżultat li jista' jsara fuq bażi nazzjonali. Intant l-ex-kap Adrian Delija semma ukoll fir-riżultat ta' dawk li marru jivvutaw u f'botti sottili fakkar kif Bernard Grech ma kellu l-ebda avversarju kontra minn itellaq. Kien hemm parti li jivvutaw kontra, però naħseb il-mandat li għandu ta' 81% meta qis ukoll li ma kienx hemm avversarju. Minkejja li Bernard Grech kien l-unika żiemer f'din it-tellieqa, aktar minn kwart tal-kunsilliera ma vvutawlux. Kienu 166 il-kunsilliri li għażlu li ma jitfawx il-vot tagħhom minkejja l-introduzzjoni tal-vot bi prokura. 12 oħra ħasru il-vot u 266 saħansitra ivvutaw le fil-konfront tal-kap. B'dan il-mod, aktar minn wieħed minn kull erba' kunsilliri fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista iddikjaraw li ma jridux lil Bernard Grech bħala kap tal-partit tagħhom.